قليل كيف نستشن لك فوق داك الصليب دن قلبي تبقى بسا بلقات تهنى ليك حتى اكتر مولاي حتى اكتر ما عنده الاحتياج حلفين اللي زمرتك باللي كبر هروشيه مويش مبتيعي لي قد نبكي مولاي قد نبكي بالمحبة كالسيد الفداي عشان لي يمتنا ننسى بكل نهديه عمها جوز أكبر محبتك عليه همسها لسبتك ونسيت البساط مش أكتر صرت تبقى انت ابندونات انت بعدش كنت قد نتلف قد أكتر مولاي قد أكتر مولاي ما ننفرد منك في الزمن اللي جاي قد أكتر مولاي ما ننفرد منك قد أكتر Eżis telespettaturi kif ukoll segwaċi tal-paġni ta' Facebook u ta' YouTube ta' Dioċesi ta' Għawdex inselmulkom, natukom il-lejla tajba u nilqawkom għal xandira diretta mill-kappella tal-Istitut tal-Familja Papa Giovanni Paolo II fil-Belt Victoria Għawdex fejn se nwaslulkom il-Lezzjo Divina għal Vanġelu tat-tieni ħadd fi żmien Qaddis tar-Randan ninsabu sena B. Għal dawk li jixtiequ isegwu magħna il-Vanġelu huwa meħud minn San Mark kapitlu 9 versi 2 sa 10 ir-rakkont tat-trasfigurazzjoni tal-Mulej Ġesu. Il-predikatur illum ta' din il-Lezzjo Divina huwa il-Biblista Monsinjur Lawrenz Xiberras. Hija sensiela li qegħdin inwasslu ħadd wara l-ieħor tar-Randan fejn biblisti differenti mid-Dioċesi ta' Għawdex qed iwasslulna ir-riflessjonijiet tagħhom fuq il-Vanġelu tal-ħadd illi ikun. Għalhekk nistednukom biex tibqgħu magħna din is-sija li ġejja kemm għal momenti ta' riflessjoni fuq il-kelma talla u wkoll għal momenti ta' talb illi permezz tal-kant animat minn Mario Caruana se jenuna biex nitlu iktar fl-ispirtu tal-liturġija tal-kelma ta' dan il-ħadd, it-tieni ħadd tar-Randan imqaddis. نرزق ليك مولاي بدل دين القلب من الجديد الجراتسيا قاعدة تفوق من جوفي جسو ينبعث مولاي للنقاس لنسيب فلامي يتحسر منه فين بالقوة محبتك مولاي بالقوة محبتك زومني قريب مولاي زومني قريب زومني قريب عنقني بمحبتك رسقني ليك مولاي رسقني ليك هنكون
dejjem ħdejk bittama fik ġejna u mulej bittama fik jinnola l-fuq bħal-ajklam nolew it-nej fl-imkien fl-ispirtu intu jien bil-qawwa ta' mħabtek nersaq lej mulej biddel din il-qalb mill-ġdid il-grazzja qiegħda tfur minn ġofik Ġesu. Jien intbagħt mulej l-innuqqas l-insir fl-emi jitħassar minnu fer bil-qawwa ta' mħabtek mulej bil-qawwa ta' mħabtek żommni qrib mulej żommni qrib għannaqni bimħabtek ressaqni lejk mulej ressaqni lejk ħankun dejjem ħdejk bittama fik ġejna l-lejla u mulej bittama fik jinnola l-fuq bħal-ajklam nolew it-nej fl-imkien fl-ispirtu intu jien bil-qawwa ta' mħabtek nolew it-nej fl-imkien nolew it-nej fl-imkien fl-ispirtu intu jien bil-qawwa ta' mħabtek Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu Amen. Miġburin fl-imkien hawnhekk ħutej ejjew nitolbu lill-Ispirtu Santu sabiex idawwalna, iħeġġiġna u ħejjina ħalli nilqgħu il-kelma tiegħu. Dak l-istess Spirtu li nebbaħ u ċaqlaq lill-kittieba biex joffrulna u jagħtuna l-kelma li ma kelma hija l-kelma ta' Alla. U ħanamlu l-istess talba li smajna tal-għodu fil-Quddisa, o Alla, int tridna nisimgħu lill-ibnek l-Ażiż. Itmana bl-ikel tal-kelma tiegħek u għamel li nsaffu l-għajnejn ta' ruħna ħalli nitennew bid-dera tal-glorja tiegħek. Dan nitolbuh bi Kristu Sidna. Amen. Gloria ut Filii lilek Christu. Gloria ut Filii lilek Christu. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu ħamjew lil Pietru u lil Ġakbu u lil Ġwanni. Tellaħħom wieħedhom fuq il-muntanja għolja u tbiddel qudiemhom. Il-biesu sar abjad u jammex bdija tal-għaġeb. Ebda ħassil fid-dinja ma jista' jġib il-ħwejjeġ bojgħod daqshekk. U derilhom Elija ma' Mosè jitkellem ma' Ġesu. Qabad Pietru qal lil Ġesu, Mallem, kemm hu sew li jaħnawna. Ħantellewk lit-tienet, waħda għalik, waħda għal Mosè u waħda għal Elija. Dan qalu għax ma kienx jaf x'aqbad jgħid bil-biża' kbir li waqa' fuqhom.
Imbagħad ġie sħaba u għattietom, u miġa sħaba nstama' leħen jgħid, dan hu ibni l-Għażiż isimgħu lilu. Minu fih taw ħarsa madwarhom u maraw lil ħadd iżjed magħhom li fil-Ġesu waħdu. U ma neżlin minn fuq il-muntanja taw mordi biex ma jitkellmu ma' ħadd fuq li kienu raw qabel ma bini l-bniedem ikun qam mill-imwiet. Huma żammew kollox moħbi, iżda bdew jistaqsu li xulxin x'kien ifisser tqum mill-imwiet. Il-kelma tal-mulej. I enter the Holy of Holies. I enter through the blood of the Lamb. I enter to worship you only. I enter to honor I am. Lord, I worship you. I worship you. Lord, I worship you. I worship you, for your name is holy, holy, Lord. For your name is holy, holy, for your name is holy, holy, Lord. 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 Let the weight of your love cover us. Let your life of your river flow. Let the truth of your kingdom reign
Let the weight of your glory, let the weight of your glory fall. Let the weight of your glory fall. Insellmilkom, insellem lilek għażis Raj tad-Djoċesi tagħna, insellem il-dawk li qegħdin jisimgħuna bil-mezzi tal-komunikazzjoni. It-tieni ħadd tar-Randan Imqaddes, mixja tal-Knisja. U f'dan it-tieni ħadd il-Knisja tippreżentalna kif smajna fil-Vanġelu skont San Mark dik li aħna ngħidula it-trasfigurazzjoni tal-mulej. Ħanibdew mill-ewwel kelma. Xi tfisser trasfigurazzjoni? Huma żewġ kelmiet flimkien, l-ebda waħda minnhom hi Maltija. Trans tfisser transit jew transitive verbs konna nitalmu fl-Ingliż, xi ħaġa li tgħaddi minn post għal ieħor. Pereżempju, hija ngħidu sejjer l-Amerika. Minn Malta tmur Ruma, imbagħad trid tagħmel transit, trid tmur minn hemm x'imkien ieħor. F'din is-silta għandna transitu, għandna mixja. Ġesu bniedem sa jgħaddi għal figura oħra, jagħmel transitu, tranzire. Bniedem bħalna, raġel ludej, imma għal mumenti jagħmel din il-bidla, din il-qabża, dan it-transitu, it-trasfigurazzjoni tal-mulej. San Mark jibda din il-ġrajja importanti, bisejjed ngħidu li l-qaddis Papa San Ġwan Pawlu II, u hekk kif tafu, illum dan il-ġrajja nikkontemplaw ir-raba' misteru tad-dawl meta Sina Ġesu Kristu tbiddel quddiem l-Apostli fuq il-muntanja Tabor. San Mark din il-ġrajja jibdija dawk il-kelmiet, l-ewwel kelmiet li hemm miktubin 6 ijiem wara. 6 ijiem wara. Mena qabel dawn is-6 ijiem x'ġara? L-Evanġelista Mark x'kellu f'moħħu meta beda din il-ġrajja b'dawn il-kelmiet 6 ijiem wara. Ġesu 6 ijiem qabel, jew forsi ftit iktar jew ftit inqas, ftit ġranet imma, kien qiegħed f'parti sabiħa tal-Art Imqazza, l-parti ta' fuq nett, tmiss mal-muntanji Golan. Il-post jismu Ċesarija ta' Filippu. Post sabiħ, hemm siġar, il-maġieri naturali li minn hemmhekk jibda jifforma xmara Ġordan. Hemm il-blat ibes. U Ġesu nistħajjel li kien hemmhekk jistrieħu flimkien mat-12. Għax awtomatikament tħossok maqtuħ. U kif kien hemmhekk miġbur magħhom, Ġesu lill-Apostli jagħmlilhom mistoqsija. Diġà kien ilu iktar minn 2 snin u nofs magħhom mal-Apostli. 3 snin għamlu flimkien. 2 snin u nofs kienu diġà għaddew
mill-ħajja pubblika tiegħu, allura dar fuqhom u staqsihom u qalilhom in-nies. Min qegħdin jgħidu li jien? San Mark jgħid jien, San Mattew jgħid bin il-bniedem. Min jgħidu in-nies? Il-gossiping tan-nies. Min qegħdin jgħidu li jien? Nagħllem, nagħmel il-mirakli, niġri minn post tal-ieħor. Min qegħdin jgħidu? U taw ir-risposti. Qalulu xi wħud qegħdin jgħidu li inti Ġwanni il-Battista. Kien diġà mejjed San Ġwan Battista. Uħud oħrajn mill-Apostli qalulu qegħdin jgħidu li inti xi wieħed mill-profeti. Kien hemm 16 il-profeta bl-ismijiet u kien żidu l-Elija u l-Eżekiel huma 18, 4 kbar, Iżajija, Eżekiel, Ġeremija u Danjel, 4 profeti l-kbar. Imbagħad hemm 12 żgħar u magħhom inżidu l-Elija u l-Eliżew. Qegħdin jgħidu li inti wieħed mill-profeti, wieħed minn dawn li jgħalmuna. U Ġesu jisma'. Imbagħad għamlilhom il-mistoqsija diretta lilhom. U intom it-12. Min tgħidu li jien? Jien min jien għalikom? Jiena. Jaqbes Pietru. Inti il-Messija l-Ibn ta' Alla il-ħaj. Inti il-Messija. X'fhem u x'nifhmu aħna din il-kelma Messija? Ġejja minn din hija kelma pura Maltija, ġejja mill-kelma timsaħ, masaħ bil-lugdi. Inti qed jgħidu dak li ġejt mimsuħ, ġejt midluk, bil-Grek jah Kristos. Inti dak li ġejt midluk. Kieku għafawn kienet tkun nieqsa. Għaliex? Għax kien hemm oħrajn qablu li ġew ukoll midlukin, kellhom xeħtulhom iż-żejt fuq rashom. Is-slaten jidilkuhom. Bħalma għamel Samuel lil David pereżempju, xeħetlu ż-żejt fuq rasu. Il-qassisin kienu jidilkuhom. Il-profeti kienu jidilkuhom biż-żejt. Bħal dak li hemm is-Salm 132. Żejt mill-aħjar nieżel mal-leħja ta' Aaron. Allura qed jgħidlu int l-ewwel nett qed jgħidlu inti qassis, inti sultan u inti profeta f'dik il-kelma Messija. Ma waqafx hemm Pietru. Inti l-Messija l-Ibn ta' Alla il-ħaj. U hawnhekk se nidħlu fit-teoloġija profonda. Dan is-sajjiet ħajtu jiċafċaf fil-ilma ħelu fil-Galilija. Bniedem goff mill-karattru tiegħu ma kien iħobb qalbu kbira. Din l-aħħar parti tad-definizzjoni l-Ibn ta' Alla l-ħaj meta l-Lut huwa poplu monoteista, monos, Alla wieħed, jemnu f'Alla wieħed, Alla wieħed biss. Ma jistax ikollok Alla oħra. Mena Pietru, minn fejn ġieba din? Inti Kristu, l-Ibn ta' Alla, mena Alla għandu l-Ibn, minn ġieba Pietru din? Kienet altru tajba, altru preċisa, tantu veru li mbagħad nafu Ġesu x'qallu. Mhux bniedem tad-demm u l-laħam, mhux int għarf imma missieri. Missieri jinqeda bik biex tgħid dawn il-kliem. Ħa nieqafaw.
biex tgħid dawn il-kliem. Pietru. Imbagħad Ġesu kompla jgħidilhom, isimgħuni, veru li qal Pietru, imma jiena jeħtieġ li jimbagħti. Jeħtieġ li jimmut. U qallhom min se joqtolni. Imma nqum. U hawnhekk Pietru inbidel ma jkun qatt. Inti l-Messija, inti qed ngħidlek x'int, kif se tbagħti, kif se tmut? U Ġesu għamel reazzjoni kon qawwija. Iskot. Dan hu l-pjan imħejja għalija. Din hija 6 ijiem qabel. Jgħaddu 6 ijiem, u xejdinna l-Vanġelu. Ġesu tellaħħom fuq muntanja għolja. Fl-Iskrittura mqazza niltaqgħu ma' numru ta' muntanji li fuqhom ġraw ħwejjeġ kbar tas-sema, kemm fl-Antik Testament kif ukoll fil-Ġdid Testament. Nibdew mill-ewwel waħda li smajna dal-għodu fil-Qoddisa, fl-ewwel lezzjoni. Alla jgħid l-Abram biex jaqbad il-ibnu Iżak imur fuq il-muntanja Morja, biex hemmhekk. Issa dik il-muntanja ara daqsxejn hekk għamel Abram. Il-qudiem kellha ssir il-qija ta' Arawna l-Ġebużi, Ġosue kapitlu 24, li min dan ir-raġel Ġebużej, David xtara dill-għalqa fejn kienet din il-muntanja. Għalfejn xtara David? Biex jibni tempju lil-Mulej, u ibnu Salamun bena tempju propju f'dak il-post fejn Abram tella lill-ibnu Iżak u fejn għal numru ta' snin il-Lut imbagħad fit-tempju ta' Ġerusalem kienu joffru dak is-sakrifiċċji kollha. Illum din il-blata bajda sabiħa, din il-Morja qiegħda fidejn fil-ispjanata tat-Tempju ta' Ġerusalem hemm dik il-moskeja tal-Musulmani issa, tant sabiħa Al-Aqsa, dik il-Dome of the Rock, dik il-koppla ndeba tad-deb, u taħta hemm blata bajda. Il-Muntanja Morja. Il-Muntanja Sinaj. Din smajnija kemm il-darba, Mosè jitla fuq din il-muntanja, jidħol f'relazzjoni, jitkellem ma' Alla, u hemmhekk Alla jagħtih il-liġi, il-kmandamenti. Il-Muntanja Nebo qiegħda n-naħa l-oħra taċ-Ċisġordanja, qiegħda fit-Trasġordanja, minn hemmhekk Mosè ra l-art imqazza ra taħtu l-wied tal-Ġordan, ra l-Ġeriko, siġar tal-palm, ra imma ma daħalx il-Muntanja Nebo. Il-Muntanja tal-Karmelu, anzi di mhux waħda hemm a range of mountains, mixja kbira ta' muntanji. Fejn hemmhekk il-profeta Elija, sa nitkellmu minn Elija, kien jgħallem u jippridka u jagħmel il-mirakli, il-Karmelu. Hemm il-Muntanja Garizim, din il-muntanja għada sal-ġurnata tal-lum jiffunzjonaw, ħanajt nużad il-kelma, il-Sammaritani, illum numru żgħir. Meta dik il-mara Sammaritana, kapitlu 4 San Ġwan, daħlet f'diskursata ma' Ġesu, u qaltlu, intom, aħna s-Sammaritani, naduraw il-Alla fuq din il-muntanja, il-muntanja Garizim, u intom taduraw il-Alla fuq Ġerusalem. Fejnu? Alla ismani mar ismani. Alla huwa spirtu, u min jaduraħ jeħtieġ li jaduraħ bl-ispirtu u bil-verità.
la fuq din il-muntanja, imma kienet qiegħda tirreferi għal muntanja Garizim. Is-Sammaritani għadhom sal-ġurnata tal-lum jiċċelebraw il-festa tal-Eid tagħhom fuq dik il-muntanja. Jaħarqu jixbu l-ħrief tagħhom fuq il-muntanja Garizim. Hemm il-muntanja Sion, Ġerusalem, Sion. Hemm il-muntanja l-għolja taż-Żebbuġ. Hemm il-muntanja tal-Kalvarju. U fl-aħħar hemm il-muntanja li dwar rridu nitkellmu, il-muntanja Tabor. Muntanja għolja 588 metru, jiġifieri iktar 1900 pied fuq il-livell tal-baħar. Ħadhom fuq muntanja għolja. Jien tlajt kemm il-darba fuqha, imma mhux bil-mixi mhux bil-mixi. Fuq il-muntanja Tabor. Il-muntanja. Il-post tat-tluħ. Il-post fejn tinqata mill-istorbju mill-lata din id-dinja. L-irfieħ. Il-muntanja li tfisser ħelsien mit-toqol ta' kuljum. Qiegħed hemm mal-kwiet waħdek. Il-muntanja li toffrilek panorama enormi taħtek. Toffrilek kemm huwa kbir Alla dak li jgħid is-Salm, ismew wiet ixandru l-kobor ta' Alla, emili dejh tħabbar il-firxa tas-sema. Il-muntanja. U Ġesu il-dawn it-tliet apostli tellaħħom fuq muntanja. Il-Vanġelu ma jgħidinix Tabor, ma jsemmijiex. Lanqas San Pietru nnifsu meta fit-tieni jittra tiegħu jerġa' jagħmel riferenza għal din id-dera ma jsemmijiex bl-isem ta' Tabor. Minkejja li kien jisimha li kien niltaqgħu ma' l-isem Tabor, fil-gwerra fil-ktieb tal-imħalfin ta' Sisara u Ġaele, dik li qatlet il-ġeneral Sisara bil-mazza fidu il-musmar, Ġael narawha fil-festija. Hemmhekk tissemma l-muntanja Tabor, tissemma. Imma Ġesu din il-ġerrajja tagħna ma tissemmix Tabor, muntanja għolja. Ġesu italla 3 apostli, Pietru, Ġakbu, Ġwanni. Għaliex dawn it-tlieta? Għaliex? Hemm raġuni għaliex. Għaliex? Nibdew minn Pietru. Bdejt Pietru meta qallu inti l-liben ta' Alla l-ħaj, imbagħad Ġesu xejlu hemmhekk. Inti Pietru. U fuq din il-blata jiena nibni l-Knisja tiegħi. U s-setat tal-infern ma jelbuwiex. Lilek nagħtik l-infitaħ tas-saltna tas-sema. Mattew 16, kull ma torbot fuq l-art. Pietru, kap. Moment ieħor Ġesu lil Pietru waqt l-aħħar ikla qed insalluqa issa kapitlu 22 jgħidlu Ġesu lil Pietru xmu ara ix-xitan irid jarblek bħal qamħ. Imma jien, isimgħu l-klim ta' Ġesu ta', imma jien tlabt għalik int il-kap, biex il-fidi tiegħek ma tiġix nieqsa. U ikkonferma ħsieb sħabek. U t-tielet test biex nuru Pietru minn kien wara l-qawmien ħdejn l-għadira. Jerġa' Ġesu fit-3 darbiet jgħidu x'mu ma jgħidux Pietru. L-eżeġeti jgħidulna biex Ġesu il-Pietru jarfu bl-isem oriġinali propju tiegħu, qiegħed narfek, qed inkellmek fl-iktar ħaġa intima tiegħek, l-isem għażiż tiegħek. Għafolja bdiltulek jien ismek imma le. Anki fit-tielet darba x'mun bin Ġwanni
tħobbni jint iktar minn dawn. Għal 3 darbit, era, xmum minn Ġwanni. Mela Pietru. Tela miegħu Ġwanni. Għaliex Ġwanni? Ġwanni kien preferut minn Ġesu, kien il-maħbub ta' Ġesu. Ma kienx miżżewweġ. U kellu dak il-privileġġ ta' fuqha intom mhux hekk. F'dak il-mument ta' tensjoni għax Ġesu l-aħħar ikla minkejja li ikla ta' mħabba enormi imma kellu tensjoni kbira Ġesu. Meta jgħidilhom wieħed minnkom sejjer jittradini. U ma nfixlu. Pietru għammes il-Ġwanni, dak huwa l-verb bil-Grek, nuejn, għamżu ta' sajjiet li kien Pietru, għamżu biex jistaqseħ minnu. U f'dak il-moment Ġwanni rasu kienet fuq sider Kristu. U ħass it-taħbit tal-qalb ta' Ġesu. F'dak il-moment ta' tensjoni, meta qalilhom wieħed minnkom, wieħed mit-12 se jittradini. Hemm spjegazzjoni enormi twila ma x'ħanejdilkom ta' m'għandniex ħin. Tad-daqqa tal-anza mbagħad. Marbutin dawn. Ġwanni fuq rasu, fuq qalb Ġesu, jismagħha tħabbat. Ġwanni. U ġagbu. Kien l-ewwel, kien ħu Ġwanni jgħidilna Luqa, għax żewġ apostli Aħwa, bħalma kien Aħwa Pietru u Indrija, u bħalma kien Ġuda Taddew u ġagbu, minn 6 kien hemm 3 pari Aħwa, Pietru u Indrija, ġagbu u Ġwanni, ġagbu Żejr u Ġuda Aħwa. Ġagbu kien l-ewwel kien isar isqof ta' Ġerusalemm u l-ewwel wieħed li Erodi qatalu rasu. U l-atti tal-apostli jżid mill-lut ħadu pjaċir. Tellaħħom miegħu. Il-dawn it-tlieta wkoll Ġesu ħadhom miegħu meta qajjem it-tifla ta' Ġajru. Kien kap tas-sinagoga sa Mark kapitlu 5, dik it-tifla li kellha 12 sena. Lil dawn it-tlieta wkoll Ġesu daħħalhom mhux biss ħadhom fil-Ġetsemani, ma daħħalhom iktar qrib tiegħu, iktar qrib lejh. Issa ħanitkellmu fuq dan il-punt. Allura dawn it-tlieta, Ġesu, Pietru, Ġwanni u ġagbu, tellaħħom miegħu fuq il-muntanja. U hemmhekk x'ġara. Il-Vanġelu jgħidilna tbiddel qudiemu. Il-verb Griek metamorfose tfisser bidla sħiħa. Mhux xi parti, kollu kemm hu. Interessanti li dan l-istess verb bil-Griek tbiddel m'għadux għawu transitu, għawu transire, m'għadux kif qed narah inbidel. Dan l-istess verb inbidel fid-dawl qiegħed użat ukoll fil-bidla tal-qawmien. Dan huwa l-istess verb tal-qawmien. Mena t-trasfigurazzjoni ta' Ġesu qiegħda titkellem, qiegħda tħabbar mill-qawmien ta' Ġesu. Ġesu tbiddel. U l-evanġelisti ikomplu jgħidulna xi kwalità ta' bdejl sar hemmhekk. Mark jgħid il-bisu sar abjad u jgħammex li jebda ħassiel fid-dinja ma jista' jagħmel. Pietru però, Mattew jibda mill-wiċċ, il-wiċċ ta' Ġesu. Sar jiddi bħax-xemx.
Mattew kiteb il-komunità Ludija li kienet tafu l-Antik Testament. Mattew jiet ixebbaħ il-Ġesu ma' Mosè meta tella fuq il-muntanja Sinaj biex hemmhekk jirċievi. U kif Mosè tella 103 min-nies, il-Ħoħaron, il-Nadab u l-Abiħu fuq il-muntanja Sinaj, hekk ukoll qegħdin Mattew, Ġesu tella 3 min-nies, il-Pietru, il-Ġabbu, issa. Għaliex Mattew jgħidilna Ġesu, wiċċ Ġesu? Għax meta Mosè niżel minn fuq il-muntanja Sinaj, għad nitkellmu fuq dan il-punt ukoll il-qoddim, wiċċu kemm mibdul, kollu dawl. Għalhekk il-Mosè jpittruh bir-raġġi. Tali mod li kien ikollu jagħmel velu qudiemu il-vajżer tagħna. Nagħmel vajżer naraw, dan velu ma setgħux iħarsu lejn Mosè. Għaliex? Għax iltaqa' ma' Alla fuq il-muntanja Sinaj. Bidla. Wiċċ Ġesu jiddi. Ħanfakkarkom issa fil-Ġetsemani. Dawk it-3 wiċċ Ġesu rawh jiddi fuq it-Tabor. Imma l-Ġetsemani ximmar jaqajjimhom imma ma tifilħux tisru sija waħda miegħi ma tifilħux. Hemmhekk raw il-wiċċ ta' Ġesu musfar. Kollu demm. Il-għaliex l-agonija ta' Ġesu fil-Ġetsemani kienet iebsa. Inqatawlu l-vini waqt l-agonija minn moħħu u ħariġlu d-demm iktar milli ħaraq id-demm. U Luqa iżid dettal importanti dwar id-demm jgħidu xteret mal-art id-demm, ara kemm ħariġlu demm Ġesu. Forsi tgħiduli imma fil-Ġetsemani kemm dalam sew. Kif setgħu jaraw Ġesu? Setgħu jaraw, żgur li setgħu jaraw. Għax kien il-qamar kwinta, kien il-qamar 15 tax-xahar ta' Nisan, meta l-Lut l-għada kellhom jagħmlu l-ikla tal-għejd, u l-ikla tal-għejd jagħmluha meta l-qamar ikun full moon. Allura setgħu jaraw il-wiċċ ta' Ġesu fuq il-Tabor, wiċċu kollu dija, kollu dawl. U hawnhekk fil-Ġetsemani wiċċ Ġesu mibdu. Il-biesu abjad, l-ilbies ta' Ġesu abjad. Fl-Iskrittura għandna diversi eżempji ta' ilbies fl-abjad, ferħ, festa. Per eżempju, Daniel jgħidilna d-dera ta' bidin Alla, d-dera ta' Alla, il-bies u abjad silġ. Fl-Apokalissi hemm dik ix-xena jimxu l-ewwel hemm qabel hemm ħasslu l-bieshom u bajduhom, għamluhom bojot fid-demm tal-ħaruf. L-ilbes abjad. Ma l-ilbies ta' Ġesu li għalih San Mark jirreferi huwa wkoll għandu qawwa terapewtika. Jiġifieri qawwa li tfejjaq dik il-libsa ta' Ġesu. U huwa l-istess Mark meta jfakkarna f'dik il-mara bit-tnixxija tad-demm u qalet imqar jekk irnexxieli immiss it-tarf tal-libsa. Ġesu kien libes it-talit dakinhar u isfel tat-talit kien ikun hemm frenza. Qalet jekk jirnexxieli immiss din il-libsa qaddisa, libsa terapeutika, jiena infieq. U hekk ġrala. Allura Marku qed ifakkarna mill-ilbies abjad ta' Ġesu. Timxi hawn. U derulhom Mosè u Elija. Żewġ personaġġi
ta' kobor importanza enormi fit-Testament il-Qadim. Per eżempju, l-isem ta' Mosè fit-Testament il-Qadim u ftit fil-Ġdid, imma flimkien jissemma 814 darba. L-isem ta' Mosè 814 darba. Waqt li l-isem ta' Elija għal 114 darba. Mosè u Elija. Għaliex deru dawn? Ħanatikom xi raġunijiet. Ħanitalmu l-aħwa ta' il-kodba mqazz kemm huma sbieħ, kemm huma sbieħ. Oċean, dejjem titgħallem. Ħanatikom xi raġunijiet. L-ewwel raġuni li l-aktar waħda li tafu ħafifa. Il għaliex iż-żewġ personaġġi Mosè u Elija jirrappreżentaw żewġ taqsimiet importanti tat-Testament il-Qadim. Mosè għal poplu Ludi huwa dak il-bniedem li kiteb l-ewwel 5 kotba tal-Iskrittura, Torah, Ġenesi, Eżodu, Levitiku, Numri u Deuteronomju. L-ewwel 5 kotba, it-Torah, il-liġi, il-kmandamenti. Mosè. Elija jirrappreżenta l-profeti. Mena ma' Ġesu għandna il-liġi u l-profeti. U Ġesu fin-nofs. Hawnhekk ħuti nikkonkludu l-importanza tal-kelma ta' Alla. Il-kelma fit-Testament il-Qadim u fuq kollox il-kelma fit-Testament il-Ġdid. Il-kelma Ġesu kellu raġun San Ġirolmu jgħid dik is-sentenza min ma jafx l-Iskrittura ma jafx il-Ġesu. Mela l-ewwel raġuni. Għax fuq it-Tabor issa għandna l-Antik Testament u Ġesu fin-nofs, il-Ġdid Testament. It-tnejn li huma iltaqgħu ma' Alla fuq il-muntanja. Mosè iltaqa' ma' Alla fuq il-muntanja Sinaj, Elija iltaqa' ma' Alla fuq il-muntanji tal-Karmelu. It-tnejn li huma Mosè u Elija fuq Adam qegħdin nitkellmu, għamlu bosta mirakli fil-veru sens tal-kelma. Mosè il-poplu jgerger bil-bastun iħabbat fuq blata jibsa, samma u beda ħireġ gelgul kbir ta' ilma. Jitlob l-Alla x'il-poplu qed igerger u jibatlu l-manna. Oħtu Marija għax ħadita kontrieħ derila li billi kienet ikbar minnu u forsi għax salvatu mill-ilma tan-Nil tindaħallu tikmanda Alla ġiddima. Il-Mirjam, oħt Mosè, u Mosè ġennen u għamel miraklu, bida jitlob u fejjaqa. Elija fuq il-muntanja tal-Karmelu jaħraq l-bejjem ixarrabhom, bat jgħidu Sinjur Alla, inti Alla veru, jibgħat in-nar u jinżel in-nar. Elija lil dik l-armla ta' Serafta minn Sidon għaltlu, kemm sabiħa, għaltlu għand fatalli ftit tqiegħ u ftit żejt, nagħmlu ftira nikluha u mmutu. Dik konsolazzjoni, daqshekk baqali. Żewġ ħadbiet ftit tqiegħ fil-kous u ftit żejt. Naqsmu magħkom, naqsmu miegħek flimkien, nagħmlu miegħek ukoll. Kull ftira magħna. Imma l-Iskrittura tgħid imbagħad grazzi għal Elija, it-tqiegħ ma naqax biż-żejt. Il-mirakli ta' Elija. Mela tnejn nagħmlu l-mirakli. Ir-raba raġuni għaliex huma hemm. Mela l-Antik Testament qiegħed rippreżentat fuq Ġesu. Iltaqgħu ma' Alla fuq il-muntanji. It-tnejn għamlu l-mirakli. It-tnejn din sabiħa ħafna. Tkellmu ma' Alla fin-nar, in-nar. Għandhom xaqsmu man-nar waqt li qegħdin jitndesu. Mosè qiegħed jira il-merħla ta' ħatnu Ġetro, mister il-mara tiegħu Sefora, Ġetro,
jara n-nar jaqbad, u ma jikkonsmax, ma jispiċċax, u resaq. Dan x'inhu jiġri għal Mosè? Tielet kapitlu tal-Eżodu. Jersaq. U n-nar minn ġon nar vuċi, darbtejn, importanza ta' darbtejn. Bħalma smajni għeda l-għodu fl-ewwel lezzjoni, Abram, tmiċċidek, issa minn dak in-nar, Mosè, neħħi l-qor minn riġlejk, għax l-art li qed tirfes hija qaddisa. Mosè dan kif jafni, dan il-leħem ninġi, int min int. Min sa ngħidlu li batni il-Farun? Min sa ngħidlu? Hawnhekk Alla jagħti d-definizzjoni tiegħu. Mur ngħidlu jien li jien. Id-definizzjoni ta' Alla. Ġifieri dejjem kont sa mill-eternità għadni u nibqa'. Jien li jien. Mosè jitkellem ma' Alla minn ġonnar. Elija minn ġonnar ġo karru tan-nar jitkellem ma' Alla u jiġi maħut is-sema. It-tnejn. U l-aħħar waħda. It-tnejn batew l-aħwata. Persekuzzjoni minn nieshom stess biex jgħalmu. Mosè u Elija. Għalhekk dieru hemm Mosè u Elija. Wiċċ Ġesu tbiddel, tkellimna minna l-ħwejjeġ bojot, San George Preka, ħammis ix-xirka, ġibtu miegħi l-ktieb jien, jagħmel funzjoni kbira sabiħa ħafna li s-soċi tiegħu u l-kandidati ikollhom wiċċ kbir ta' Kristu. Is-superjur jidilku bil-balzmu. Imbagħad għandhom 60 waħda. Wiċċ Ġesu, wiċċ Kristu kemm huma sbieħ. Naqralkom l-ewwel waħda u l-aħħar waħda. Wiċċ Kristu, dan il-wiċċ isemgħu sabiħa, l-ewwel li raħ kien San Giuseppe u Marija Santissima, malli twieled fl-aħħar ta' Betli. U l-aħħar waħda ta' San George Preka, in-numru 60, għandu 60 waħda. Wiċċ Kristu. Kien il-Vanġelu kien jafu letteralment l-amment. Wiċċ Kristu. Dan il-wiċċ rawħa l-aħħar darba, il-11 l-Apostlu, waqt li Ġesu kien tila s-sema. Wiċċ Kristu. Kollu dawl. Jaqbes Pietru. X'waħda dejn. Kemm hu sewwa li noqogħdu hawn? Trix nibnu 3 erejjex, tinet, forsi għarix aħjar minn tinda. Kelma pura Maltija għarix. 50 kliem għax il-ħin jiġri. Għaliex Pietru talab li jibni għarix hemm fuq it-Tabor, anzi 3. Għaliex? X'kien jifhem bil-kelma għarix Pietru? Ħanejdilkom. Fit-Testament il-qadim, meta l-poplu Ludi kien ħieles mill-Eġittu għall-arti mqazza, kienu qegħdin iġorru magħhom l-arka. L-arka kienet tfisser Alla preżenti magħna. Kienu jerfgħuha il-Leviti, idaħlu l-lasti fil-ħoloq, kaxxa u ġofija kien hemm tazza bil-manna, il-virga ta' li bihom saru l-mirakli, biċċa minna u partijiet mitwafel tal-liġi. Fuqha kien hemm ċangatura tad-deb, il-ħilasterion jgħidula u żewġ kerubini rasu mbaxxuta, l-arka. Meta kienu jieqfu il-lut għal żmien twil, jifirxu t-tapiti fl-art. Araw ir-rabta. It-tapiti taħt l-arka, arka tfisser Alla magħna, u t-tapiti li jagħmlu n-nies ta' Ġerusalemm meta Ġesu dieħel ħadd il-palm, araw ir-rabta bell-Antik u l-Ġdid Testament, ħaġa tal-għaġib ir-rabta. Jagħmlu t-tapiti fl-art b'rispett lejn l-arka, imbagħad biex ma jħalluhiex għall-apert. Pereżempju, tempesta tar-ramel x'waħda dejn fid-deżert tas-Sinaj. Kienu jibnula waqfula għarix tinda.
u l-arka taħt. Mose, ta' kmant li kien jidħol. Ħana nsibu mhux miktubejn. Kien jidħol. Iwa, sibt. U kien isimu kemm sabiħ l-eżitu. Il-mulej, xim Mose kien ikun fejnu, kien ikellem lil Mose wiċċ imbwiċċ bħalma bniedem ikellem lil ħabibu. Mena Mose qiegħed il-ġewwa mill-għarix. Qiegħed wiċċ imbwiċċ mal-arka u jitkellem ma' Alla. Alla jkellmu lil Mose. Għalhekk x'in kien joħroġ minn hemm ġew Mose. Il-ġilda ta' wiċċu kienet tiddi. Ma setgħux iħarsu lejh. U dan kienu jafuh, il-Lut, kienu jafuh, għax l-Antik Testament kienu jafuh. Li hemmhekk Mose qed jitkellem il-preżenza ta' Alla. Allura meta Pietru qiegħed f'dik il-preżenza hekk sabiħa hemm fuq it-Tabor, xi ħsieb ġieħ, hawn qegħdin fil-ġenna. Hawnhekk nibdu hawn Alla, nibdu l-għarejx, ħanoqogħdu hawn. M'hemmx spjegazzjoni oħra. L-għarix skenesan tfisser Alla preżenti magħna. Ħanejdilkom din il-ħaġa biex nikkonferma li l-għarix ifisser Alla magħna. Meta San Ġwan l-Evanġelista ħuti, l-ewwel kapitlu vers 14, dawk il-famużi kelmiet, et verbum caro factum est, et habitavit in nobis, u li bentalla sar bniedem u għammar fostna, suppost tiġi tradotta hekk. U li bentalla sar laħam, sarks egeneto, sar laħam. U għamel l-għarix tiegħu fuq l-għarix. Għax l-għarix ifisser Alla miegħi u Ġesu huwa l-għarix ta' Alla. Alla preżenti miegħi. Għalhekk Pietru jgħidu nibnu 3 rejjex. Ħanimxej. U deret sħaba. U minn ġo sħaba instema leħen. Sħaba kienet tfisser Alla preżenti. Simbolu. Dikom żewġ eżempji biss. Meta Salamun niġri, Salamun bena t-tempju u konsagrah u offra ħafna annimali lill-Alla. Jgħidilna l-ewwel tip ta' slaten niżlet sħaba mis-sema x-xekina u mmilliet hemm il-parti tat-tempju. Tant il-qassisin ma setgħux joqogħdu hemm. Alla ħa pjaċir b'dak li jagħmillu Salamun dak it-tempju. U niżel hemm il-glorja ta' Alla niżlet tammar fit-tempju. Għalhekk il-Lut għadhom imorru ħden dak il-ħajt. Għax hemmhekk dak il-ħajt kien jifakkar u għadu jfakkarhom fil-preżenza ta' Alla, il-kavod. Mela għax is-sħaba tfisser Alla preżenti. Test ieħor. L-Atti tal-Apostli, l-ewwel kapitlu, l-ewwel versi, Ġesu qiegħed fuq il-muntanja ta' Żebbut se jitla' s-sema u x'jgħid l-Atti tal-Apostli. Niżlet sħaba u ħaditulhom minn qudiemu. Mena sħaba niżel Alla missier jieħu l-ibnu s-sema. Taħt sħaba. Mela sħaba li deret fit-Tabor ifisser Alla. U x'qalet dik is-sħaba? X'qalet? Dan hu ibn l-Aziz li feħsibt il-għaxqa tiegħi. Le, skużawni. Tabor, dan hu ibn l-Aziz isfiħsibt il-għaxqa tiegħi isimgħu lilu. Sa dan il-kliem diġà nstema' fil-Magħmudija, smajtu għana raħat minn Girlandu Marġello. Hawnhekk dan hu ibn l-Aziz li jiena qed nitaxxaq bih imma issa isimgħu lilu.
isimgħu lilu. Alla l-missier 3 darbiet tkellem dwar ibnu fil-Ma'mudija, fil-Ġordan. Fuq it-Tabor u dal-boħra xi 5 ijiem qabel 6 ijiem qabel il-Passjoni, meta Ġesu qiegħed ħdejn Ġerusalemm, ġew ngħidilkom l-istorja. Numru ta' Griegi kienu saru lut, proseliti, u marru fejn Filippu u Indrija qalulu kemm nixtiequ nkellmu l-Ġesu, kemm nixtiequ nkellmu l-Ġesu. U dak marru qalulu l-Ġesu. Hawn nies Griegi jridu l-kelmu. Dan San Ġwan kapitlu 12. Nidu. U Ġesu ħabb pjaċir u ħares lejn is-sema u qal Alla missieri. Glorifik. U instama leħen jgħid jien il-missier jien ġa igglorifikajtu u nerġa' nigglorifikaħ. Ħa nikkonkludi l-aħwa. Isimgħu lilu. Bil-ludi Shema Izrael Adonai Eloheinu Adonai Echad, Shema mhux just to hear taf imma to listen. Tisma' biex timmedita. Tisma' biex dak li tisma' tħallih jinżel fejk u tagħmlu tiegħek. Din hi x-xena tat-Tabor li nisimgħu l dak li hemm fin-nofs. Alla missieru qed jgħidilna lilu isimgħu il-dak li hemm fin-nofs, il-kelma ħajja, id-dawl isimgħu lilu. Ejjew nagħtu spazju aktar biex verament il-kelma tiegħu tkun kelma ta' dawl. Nisimgħuh biex miegħu immorru mhux fuq it-Tabor ta' din id-dinja, għax it-tliet muntanji marbutin flimkien. Tabor, Kalvarju, imma minn fuq il-għolja ta' Żebbuġ nitelgħu is-sema. Joġobkom inqomu bil-wifq. U fl-imkien inkantaw il-missierna. Missierna li inti f'ismewek jitqaddes l-isem tiegħek, jitqaddes l-isem tiegħek. Tiġi santnatek, ikun dak li trid inti, ikun dak li trid inti. Kif is-sema hekk dak fl-art. Ħobżna ta' kuljum. Għatina l-lum. Aħfrilna id-nubit tagħna. Aħfrilna id-nubit tagħna. Aħna l-kol naħfru lil-min ħatija lina la ddaħħalniex fl-ebda tiġrid iżda ħlisna minn kull deri. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu.
Morru fil-paċi ta' Kristu. وروحي تفور ليك على الصلب كم انت كبير مولاي كم انت كبير كم انت كبير وروحي تفور ليك وروحي تفور ليك على الصلب كم انت كبير كم انت كبير كم انت كبير وروحي تفور وروحي تفور ليك على الصلب مطروح كم انت كبير مولاي كم انت كبير كم انت كبير وروحي تفور ليك وروحي تفور ليك على الصلب مطروح كم انت كبير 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 مولاي كن نفحر جيسو كريستو għaldejjem U hekk eżis telespettaturi li kontu maqudin magħna f'din ix-xandira permezz tat-televiżjoni kif ukoll tal-paġni tal-midja soċjali tad-Djoċesi ta' Għawdex, wasalna fit-tmiem xandira diretta oħra mill-Kappella tal-Istitut tal-Familja Papa Giovanni Paolo II fil-Belt Victoria Għawdex fejn wassalna l-Lezzjo Divina għat-tieni ħadd tar-Randan, il-Vanġelu tat-Trasfigurazzjoni ta' Sidna Ġesu Kristu, meħud minn Marku kapitlu 9 versi 2 sa 10. Naturalment dawk li jixtiequ jerġgħu jsegwu għar-riflessjoni tagħhom din il-lezzjo jistgħu jagħmlu dan kemm fuq il-YouTube u il-Facebook ta' Djoċesi ta' Għawdex kif ukoll grazzi għal Shake għal fondazzjoni u dan tistgħu tagħmluh ukoll fuq Shake Television. Aħna natukom appuntament għal bħallum ġimgħa l-ħadd li ġej 7 ta' Marzu fejn inkunu nistgħu insegwu flimkien it-tielet Lezzjo Divina għal dan iż-żmien tar-Randan immexxija mill-Biblista Dunnowil De Bono. Sakemm niltaqgħu dakinhar natukom il-lejl it-tajjeb u nixtiequlkom mixja qaddisa ta' żmien tar-Randan.